Kien irtirat il-permess li ngħata lil Freeport ftit ta' xhur ilu biex għal sena sħiħa jkunu jistgħu jsiru tiswiet fuq rigijiet ta' żejt fl-istess post. Jirriżulta li fl-aħħar sigħat il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa kien informat b'din id-deċiżjoni. Fil-bidu ta' April li għadda l-Bord tal-MEPA kien iddeċida li jinbidel il-permess ambjentali tat-terminal tal-Port Ħieles. Meta ħareġ dan il-permess, il-Gvern mill-ewwel kien qal li se jappella, tant li rappreżentant tal-Prim Ministru fuq il-Bord tal-MEPA kien ivvota kontra. Għal dan oġġezzjona bil-kbir il-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa u saħansitra fetaħ protest ġudizzjarju il-qorti. Fl-aħħar jiem il-Freeport informaw lil MEPA li m'għadhomx interessati li jibqgħu għaddejjin bil-permess li kisbu f'April li għadda. Ma setax jonqos li dan iġib ir-reazzjoni pożittiva tas-Sindku ta' Birżebbuġa Joseph Farrugia. Kontenta ħafna x'veru li meta għadda il-permess mill-MEPA, il-Kunsill għamel l-appell tiegħu, wassaqna l-appell, u l-appell ġie aċċettat u irbaħna ħana. U ma nistax ma ngħidx ukoll grazzi lill-Prim Ministru lil Joseph Muscat, li Joseph Muscat meta il-permess ħareġ kien kontra il-permess tal-MEPA li il-Freeport isir dokjat. Fil-passat permessi simili kienu ħarġu għal żmien qasir u biex isiru xogħlijiet fuq proġetti speċifiċi ħafna. Il-Gvern kien għamilha ċara li ma jaqbilx li din is-sistema tiġi mibdula u li l-Freeport jingħata permess miftuħ għal dawn ix-xogħlijiet.